Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa Monsinjur Carmelo Refalo. Skużawni, Monsinjur Carmelo Merċieqa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Merħba bikom, il-festa ta' Omna Marija hija wkoll il-festa tagħna u lieda. Ara kemm tibda sabiħ il-quddiesa tal-lum. Niċċelebraw bil-ferx, ħa niċċelebraw it-twelid tal-Verġni Mqazza Marija li minna twilet Kristu Alla tagħna ix-xemx tal-ġustizzja. Wara qed nifirħu għax illum qed infakru it-twelid ta' Omna Marija. Fil-waqt li nilaqdu mal-irħula li għandhom dil-festa, ejjew kollha kemm aħna il-Madonna llum ngħidula xi kelma ta' kuraġġ. Tagħmel il-kuraġġ lilna u nitolbuha titlob għalina fil-waqt li nofru l-quddiesa għal benefatturi kollha ta' dan is-santwarju ta' Pinu. Ħuti ejjew narfu x'nuqqasijiet għamilna. Ilni xejn ma ngħid ir-Rożarju. Nemmen dak li kien jgħid Patri Piju. Il-Rożarju huwa l-arma tal-paċi. Għandi ftit minuti kuljum biex ninaqat mal-Madonna u ma' bina Ġesu nitolbu maħfra. Ta' kemm il-darba nqasna mulej ħniena. Ta' kemm il-darba bridna mill-fidi Kristu ħniena. Ta' kemm il-darba ma tlabniex mulej ħniena. Eħelna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Infaħru l-Alla, glorja lill-Alla fil-għolji tas-smewiet. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuġieh, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħalub Alla min il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana.
li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej id-don tal-grazzja tas-sema u kattar is-slim tiegħek fuqna miġburin għal-festa tat-twelid tal-Verġni Marija li ġibet lil-libnek fid-dinja bħala bniedem u hekk infetħet għalina it-triq tas-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Mikea. Dan jgħid il-mulej, int Betlehem ta' Efrata, ċkejkna fost il-familji ta' Ġuda, minnek għad joħroġ dak li jkun prinċep f'Iżrael u għandu l-bidu tiegħu mill-qedem sa minn dejjem ta' dejjem. Għalhekk il-mulej jitlaqhom sa meta teħles dik li jifriġeħ tal-ħlas. Imbagħad il-bqija ta' ħutu jerġgħu lura fost ulet Iżrael. U joqgħod jirang il-merħla tiegħu bil-qawwa tal-mulej, bil-glorja ta' isem il-mulej Alla tiegħu. U huma jagħmlu fi żgur għax issa tkun kbira setgħetu sa trufiet l-art. U dan ikun islem. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr il-Alla. Nifraħ ferħ kbir fil-mulej, ngħidu nifraħ ferħ kbir fil-mulej. Jem fit-tiba tiegħek nitma' tifraħ qalbi għall għajnuna tiegħek, ngħidu nifraħ ferħ kbir fil-mulej. Nanni lill-mulej għal ġid li għamilli, nanni lill-isem tal-mulej il-għoli, ngħidu nifraħ ferħ kbir fil-mulej. It-tieni qari mill-Littra ta' San Pawl lir-Rumani. Ħuti, aħna nafu illi Alla ma dawk li jħobbuh, ma dawk li huma imsejħin skont il-providenza tiegħu, f'kollox jaħdem id fit għal ġid tagħhom. Għax lil dawk li hu arafhom mill-bidu, ippredestinawhom ukoll biex jieħdu s-sura fuq ġbija ta' ibnu. Ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Lil dawk li ippredestinawhom sejħilhom ukoll. Lil dawk li sejħilhom iġġustifikawhom ukoll. Lil dawk imbagħad li jiġġustifikawhom iglorifikawhom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Jekk joġobkom inqumu bil-wieqfa l-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Ħin jajent verġni mqazza Marija u tassew jistħoqlok kull tifħir, minnek twieled Kristu Alla tagħna, ix-xemx tal-ġustizzja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. It-tnissil ta' Ġesu il-Messija sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien saret bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandara quddiem kulħadd għamel ħsieb li jibata bil-moħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolmu qallu: Ġuseppi bin David, xejn la tibża tieħu għandek il-martek Marija, għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispiritu Santu. Qis se jkollha iben u int issemmeh Ġesu, għax hu jsalva il-poplu tiegħu minn nubietom. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal:
ara x-xebba tnissel u jkollha iben. Il-kelma tal-mulej. Il-qarrej ta' qabli għal dis-sentenza. Minnek, o Marija, twilet Kristu Alla tagħna, ix-xemx tal-ġustizzja. Ħanitalmuha bl-ammendi. Minnek, o Marija, twilet Kristu Alla tagħna, ix-xemx tal-ġustizzja. Meta semmi l-kelma twelid, it-twelid ta' kull tarbija hija ferħ u tama ġdida. Kemm aktar it-twelid ta' Omna Marija, din il-ħlejqa unika, il-mara unika li kellha ssir om speċjali, l-om ta' Ġesu. Għalhekk il-Knisja llum tistedinna ċelebraw, ifirħu, nitennew bit-twelid ta' din il-bambina. Iċkejkna Marija, it-twelid tagħha għal żewġ raġunijiet nifirħu. L-ewwel, diġà semmejnija għax minn Marija tnislet ix-xemx tal-ġustizzja li hu Ġesu sanfemilkom. U t-tieni għax Marija bidlet is-saħta ta' Eva bidlitha f'barka. Dawn huma żewġ raġunijiet għax aħna nagħmlu l-festa tal-lum. Ħanibda l-ewwel waħda. Il-Madonna hija iż-żernieq. Tafu x'inhi żernieq? Isa. Tafu x'inhi żernieq? Ma tantx. Aurora. Tafu x'inhi Aurora? Mela, ħantikom homework. Xi darba filgħodu ma tqumu kmieni. Qabel jisbaħ, aħna rawċin nħarsu lejn ras il-qala. East. Ikun għadu bendlam u dawl. Mux mill-ewwel titla' xemx, aħna narawha tiela mill-baħar, mux mill-ewwel, le. L-ewwel wara d-dlam tal-lejl tibda tara ħmura fis-sema. U dik il-ħmura mbagħad tinbidel fi sfura. Tibda tara il-wien isfar. Dak huwa iż-żernieq, l-awrora, sunrise. U ma tkun għadha ma telgħetx ix-xemx. Imma malli tara dak iż-żernieq, inti xtejt? Mela l-waqt titla' xemx. Għaliex? Għax meta inti tara dak li l-wien, dik hija garanzija li sa titla' xemx. Issa, it-twelid tal-Madonna llum hija tama għalina. It-tama x'inhi? Twildet l-om mela 15-16 sena wara sa jitwilet l-iben Ġesu. Għalhekk nifirħu aħna llum, u għalhekk il-Papa Ġwanni Pawlu II isejħilha lill-Madonna it-tama u ż-żernieq tas-salvazzjoni. Għaliex? Għax permezz tagħha ix-xemx tal-ġustizzja li hu Ġesu feċ fid-dinja. X'kienet tkun id-dinja kieku ma twelidx il-Messija? U biex jitwieled il-Messija x'kien hemm bżonn? Kien hemm bżonn ta' omm. Għax Alla rid jitwieled minn omm. Mela llum qegħdin niċċelebraw it-twelid ta' din l-omm Marija, din l-omm singolari, tant pura, tant safja, tant umli, li Alla mill-eternità ħares lejja biex tkun it-tabernaklu ta' Ġesu. Mela dik l-ewwel raġuni għax nifirħu llum. Illum it-twelid tal-Madonna, mela din hija tama għalina li dalwaqt jitwieled il-Messija, u aħna it-twelid tal-Messija kalla jrid niċċelebraħ fil-milied. It-tieni raġuni għax nifirħu llum.
Aħna nkantaw Ave Marija, veru, Ave. L-orrif tal-Knisja kien jgħidu l-ewwel mara kien jisimha Eva. Eva. Issa, il-Madonna hija l-kontra tal-Eva, Ave. Għaliex? Għax Eva daħlet is-saħta fid-dinja u l-mewt u l-mart kollu law. Marija l-Ave x'għamlet? Daħlet il-barka. Per eżempju, l-orrif tal-Knisja San Sofronju, ma nafx smajtux bih, kien jgħix f'Damasku Sirja fis-sena 560. Hekk kien jgħid. Il-Madonna hija t-tieni Eva. Eva għalqitilna l-bieb tas-sema. U l-Ave, il-Madonna, fetħitulna mill-ġdid. U għalhekk it-twelid tal-Madonna għalina huwa grazzja kbira. Għaliex la twildet il-Madonna mhux biss fetħitilna s-sema imma hija triq tas-sema għax tatna l-Ġesu. Infatti, innotaw it-talba li semmejna. Għalina nfetħet it-triq tas-salvazzjoni, infetħet. It-twelid tal-Madonna llum fetħitilna it-triq għalem fuq. Mela dawn huma żewġ raġunijiet għax qed niċċelebraw il-festa tal-Bambina. L-ewwel għax la twildet hi se jitwilet il-Messija, it-tieni għax il-Madonna hija t-tieni Eva, waħda daħlet inna s-saħta u l-mart kollu law, u l-Ave il-Madonna daħlet inna l-barka. Da bħala nsara. Iżda aħna bħala Maltin u Għawċin, aħna għandna d-dejn mal-Madonna ta' ħafna. Intom l-anzjani jimmakom, pero jina ma tantx doqta ħafna l-gwerra. Nistgħu ngħidu li missirijietna xraw u x'qed tara d-dinja bil-gwerra li hawn. Il-Madonna għalina l-Maltin nistgħu ngħidu li kienet dejjem il-protettriċi ta' Malta. Ħansemmi żewġ assedji. L-ewwel assedju fil-1565. Kemm dam? Għandkom idea kemm dam l-assedju l-kbir? Eżatt, l-assedju l-kbir dam, qed infittex hawnhekk il-kelma eżatta, 111 il-ġurnata, kważi 4 xhur. Fil-1565 daqshekk batew missirijietna. 111 il-ġurnata. U kien fit-8 ta' Settembru 1565 li l-qniepel ta' Malta ta' dak iż-żmien daqqew bil-kbir. Għaliex? Għax it-toroq telqu minn Malta u Malta saret rebbieħa. Ma rbaħniex aħna bl-armi tagħna ta' kien hemm għajnuna minn fuq. Dan għalhekk l-ewwel waħda. It-tieni rebħa oħra kienet fit-8 ta' Settembru 1943. Għaw xi wħud minnkom żgur jiftakru fil-gwerra. Dakinhar x'ġara? L-Italja ċediet il-gwerra. U għalina l-Maltin intemm il-biża tal-Air Raids. Veru li l-gwerra damet iktar fil-Pacific Ocean bell-Amerika u l-Ġappun, imma għalina l-Maltin fit-8 ta' Settembru 1843 spiċċa eżatt il-festa tal-Vittoria. U għalhekk insejħu la Vittoria. Il-Madonna ma kienx isimha Vittoria, hija sultana tal-Vittorji. Dunkan b'sajla jgħid għax il-Madonna għenitna f'daw iż-żewġ rebħiet għadha sirna nsejħu lila Vittoria u l-dal-festi Vittoria. Hija sultana tal-Vittorji. Issa ħaniġu għallum.
Aħna qed ngħixu f'dinja diffiċli, maħniex nittendu ta'. Ma qed ngħixu f'dinja diffiċli. Il-Papa Franġisku sikkut jgħid aħna qed ngħixu t-tielet gwerra mondjali. Mingħajr ma nittendu bil-biċċiet. Gwerra law, gwerra lem. Għandna bżonna l-Madonna ta'. Għandna bżonna l-paċi. Imma l-paċi kif tiġi quick fix, tafas buttuna u tiġi l-paċi. Narġa' ngħidilkom, il-paċi tiġi biss minn dil-kuruna. Temmunix, mimmejix temmunix, imma laqala Patri Piju, laqalu l-papiet li rridu nemnuha. Il-paċi tiddependi minn dil-kuruna u l-iżbal tagħna u tiegħi meta ma ngħidx ir-rożarju imma l-grazza t'Alla ma nafx ġurnata li mettux. Aħna rridu niżlu l-barka t'Alla mis-sema permezz ta' din 12 minuta ddum, 12 minuta u inti qiegħed issaħħaħ il-paċi fid-dinja. U dan b'dan ngħidilkom illu fil-waqt li nifirħu fil-festa tal-Vittorja mela le, ma għandna bżonn Vittorja kbar, il-vittorja tal-paċi fid-dinja. Bħalissa l-Papa jgħid fi vjaġġ fl-Asja, bniedem ta' 86 sena jitħabat għal id-dinja tagħna imfarka. Ejjew aħna wkoll nagħmlu l-parti tagħna. Il-parti tagħna hija din it-talb. Kull fejn hemm rebħa irridu kemm il-Madonna. U kien rridu l-paċi inniżluha mis-sema bit-talba tiegħi u tiegħek. Nawguralkom kuruna fl-għaxija u nispiċċa b'sentenza li qala wieħed mhux nisrani, imma kien jitlob iktar minni u iktar minnek. Mahatma Gandhi, aqraw fuqu. Dan kien Prim Ministru Indjan, kien Hindu, imma kien jitlob narġa' ngħid aktar minnu minnek. U x'kien jgħid? It-talb huwa iċ-ċavetta li bija niftaħ il-ġurnata u l-lukkett li beħnala il-ġurnata. U forsi jien u int qed niżbaljaw għax la niftaħ il-ġurnata bit-talb u laqqas nagħlaq il-ġurnata bit-talb. Eżiż, nawguralkom niftħu il-ġurnata bit-talb, nissuġġerilkom il-quddiesa u nagħlquha bir-Rożarju. Ikun infaħħar Ġesu Krist. Ejjew nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina għal-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu għalina bagħad taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fhom f'Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqara ma'mudija waħda għal maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej amen. Illum il-festa ta' Marija ejjew nagħmlu daw it-talbit tagħna żguri li Alla jismana billi ngħidu ejja mulej salvana, ejja sabiex l-insara kollha fid-dinja, speċjalment fl-Asja fejn qiegħed il-Papa, ikunu xhieda tiegħek fid-dinja nitolbu
ejja mulej salvana. Sabiex imwettaq bil-ħarsin tal-Verġni Marija pajjiżna jibqa' joss il-wirt tal-fidi li għaddewna mis-sirijietna nitolbu. Ejja mulej. Sabiex in-nisa li jirrifjutaw li jsiru ommijiet iħossu t-talb ta' Marija Ġesu li taqtalhom grazzja u maħfra nitolbu. Sabiex bit-talb tal-om qaddisa tiegħek f'ħajjitna aħna nagħmlu dejjem aktar spazju, aktar wisa għal Ġesu, is-Sid ta' kull ħajja nitolbu. Fl-aħħar nett nagħmlu talba għal pajjiżi fejn hemm il-ġilied u nitolbu għal paċi. Din it-talba ngħidu 50 darba kuljum, ma naġġluwiex. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex hu li twilet minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes iġbubija ta' ommu inaddafna meħtijietna u jagħmel li l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien mulej Mister Qaddis irroddulek ħajr. U nfaħruk, imberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-twelid ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja id-dawl ta' dejjem li hu Ġesu Kristu Sidna. Ejjew għalhekk ninaqdu mal-anġli u l-qaddisin kollha fis-sema u flimkien magħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima il-koll intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti,
Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewiet. Għaddis tassew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti il-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xems żula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'daw l-offerti tal-ħobs u l-inbit biex ikunu ikkonsagrati lilek miċ-ċokon tagħna nitolbuk għaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li feħinata għalina ħaj il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla, ħa il-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan u l-misteru tal-fidi u l-mule u għam min bej l-imwiet għaxu l-mule kul irkopa tmili kul irsi nistqa Ġesu u il-mule. Għalek mulej aħna u namlu dan, b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin witlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qed nistennew u nittamaw it-tieni miġija tiegħu, braddi l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nintlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu l-koll ġisem wieħed u roħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li ju jagħmel minn offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri glorjusi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Ħanitolbu għall-Knisja, speċjalment fl-Asja. Wetta u saħħa fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tulli l-mixja tagħha fid-dinja. Għaddejtijek il-Papa Franġisku, l-Isqoftan Anton, l-iskwijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li jinti ksibt għalik. Sa nitolbu għal-ħajjin, speċjalment il-morda, il-qabittieba it-talb u x-xewqat ta' dil-familja li jinti ritta tinġabar madwarek, għader missier ħanin lillu lidek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Għal-mejtin, mejtin tagħna, mejtin tal-parroċċi tagħna u speċjalment dawk li nsejnihom u ħadd ma jitlob għalihom. Ħenna l-ħutna mejtin għal dawk kollha li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitgħaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu sidna li bih inti tfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu,
Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Meta Ġesu għallimna dit-talba tal-missierna, ġo fija daħħal 7 talbiet, 3 li għandhom xaqsmu malla, 4 li għandhom xaqsmu mal-bżonnijiet tagħna. Speċjalment tiġi saltnatek, ejjew ngħiduha bil-qalb, is-saltna Alla, s-saltna tal-paċi, flimkien missierna li inti fis-smewiet. Għaddes, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema egda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubiet, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, ma ddaħħalniex fit-tiġrid, iżdaħlisna. It-talb li se ngħidu issa kollu għandu x'jaqsam ma' slim, l-għaqda u l-paċi. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem, il-paċi tiegħi, la tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem, il-paċi u l-għaqda li jintrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Bħal aħwa, għatu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla. Dan hu Ġesu li qed jgħidilna ġismi u ikel tas-sew u demmi u xorb tas-sew. Il-ħaruf Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Qarbina ta' xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nagħli għax offendejtek. Nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-qarbin. Nirċevik spiritwalment b'din it-qarbina tax-xewqa. O Ġesu, hija għandi. Irrid inħobbok issa. Irrid inħobbok dejjem iżjed. La tippermetta qatt li jiena ninfiret minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen.
kif kien jirringrazzja lil Ġesu San George Preka. It-talb li kien iħobb jgħid huwa miġbur f'żewġ kodba. Jekk tmorru bla tal-bajlam tistaqsu għalihom jismu il-kodba Ftuħ il-qalb, żewġ volumi. San George Preka jiftaħ qalbu Malla, talb sabiħ. Ħanejdu sentenza waħda mit-talb li kien iħobb jgħid wara tqarbin. Sinjuralla, jien għandi bżonnok. Ejn ngħiduha darbtejn. Sinjuralla, jien għandi bżonnok. Sinjuralla, jien għandi bżonnok. U jekk hawn xi ħadd li jaħseb li m'għandux bżonnu, miskin dak l-iktar li għandu bżonn. U allura verament kull wieħed minna għandu bżonn Alla u Alla les li jenna nitolbu. Tifraħ mulej il-Knisja tiegħek bil-misteri qaddisa li bihom int issaħħaha u titenna bit-twelit tal-Verġni Mqazza Marija li mela d-dinja kollha bit-tama u beħżerna għalina il-jum tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ejjew nkantawla waħda l-Madonna. Infaħru li Marija tal-law tal-nedmi nannula li smaħanja bil-fer ta' qlub safi. Marija ħanina min qalbna nitolbu għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbu. Prosit, morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' pienu min firxet id-dija li tixet imħabtek tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Karmela, għawlehnek sebħajt, sabiex tiġi żurek, fi srejk li narajt. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Tlabta li t-tenni tliet Ave Maria fċidaw kil-jimili dom sabrek moħbija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Għallimtna l-fiduċja fil-pjaga moħbija biex
nerfgħu salibna bin-niket mimlija. Ave,